Saftit ta' xur uħra l-isptar ġenerali ta' Audash ser ikun marb ċentru għar radiologija ekki f x fuq dan il-proġett li ser jiswa aktar minn 3 miljon euro għaddej Brit Mumagġel. 85% tal-proġett uwa iffinanzjat mil-Font Ewropew għall-Izvilup Reġjonali u sa' issa sarħafna ħafna x-xol strutturali. Ija wizzur xolijiet il-Ministru għal-Għawdex Giovanna De Bono spiegat li dan il-proġett tressa sabiex indrizza l-accessibilta għal-servizzi ta' s-saxħa biex tkun imtejba l-kualità tal-ħajja fil-gżira għawċija. Permetz ta' taqsim għal-ġdida ser jibdew jina ta' servizzi bħal Spiral City Scan u Digital Memography li qabel il pazzienti għawċin kini kollom jattendu għal-jom fil isptar ma' Fil-waqt li permetz tal mammografi ser jamina possibli li n-nisa uċin jipparteċipaw fil-programm nazzjonali għall-osservazzjoni tal-kanċer tas-sider minnar ma jkunem il-bżon li jattendu fil-ċentru f'Malta. fl ħarnet il-Ministru spiegħat kif dan il-proġett ser jissaħħaħ għas-servizz tas-saħħa fawdex biex bekk jibbenefikaw il-pazjenti, l-anzjani u l-persuni b'disabilità.